Lob ta' futbol, volleyball u handball, divertiment għal-familja kollha. Sezzjoni tal-irkant animazzjoni flimkien ma' kantanti u bands lokali. Dan kollu ikkaratterizza l-aħħar sigħat fl-Sports Ground tal-Marsa waqt id-9 edizzjoni tal-maratona ta' Puttinu Cares. Il-flus kollha miġbura ser imorru għal familji li għandhom bżonn kura speċjalizzata u biex jitlestew l-appartamenti f'Sutton l-Ingilterra. Matul il-jum ma naqasx l-appell fost l-entużjażmu u ferħ tan-nies illi attendew il-maratona. Hawnhekk l-atmosfera hija sabiħa ħafna, kulħadd jagħti d-donazzjoni tiegħu għal Puttinu, ħaġa sabiħa, jingħid għalija kont id-dar, batti t-tifla tat-tifla tilha bixi. Għattilha ħamru nagħtu xi ħaġa l-Puttinu. Sabiħa u bħala vojja tkun qed tilab tkun qed tgħin ukoll. Hawnhekk hawn ħafna sports, hawn ħafna talenti. Inkredibbli, għaz nista' nispjega li ferħ kbir li hawn. U kif forsi nixtieq ngħid il dawk in-nies li jkunu qegħdin jarawna ċemplu u għatu iktar għatu. Il-ħadd attenda din il-maratona d-deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Ewropej Louis Grech illi semma l-importanza tas-solidarjetà u l-volontarjat fis-soċjetà. Żied jgħid li Puttinu sar istituzzjoni fis-soċjetà Maltija għax mhux biss qiegħed fil-moħħ tan-nies iżda fil-qalb ukoll. Jien nemmen li xi ħaġa li tiddistingwi soċjetà minn oħra jekk hix ċivilizzata jew lejja solidarjetà u nemmen li dan huwa eżempju ċar ta' solidarjetà. U iktar minn dak li sempliċement jagħtu xi ħaġa jew kultant niftakru fihom huma dak il-volontarjat li matul is-sena kollha jagħti semu. Il-ħadd fil-għaxija ser ikantaw il-band popolari Winter Moods illi ser iniedu album ġdid. Dan ser ikun għal-bejħ waqt il-maratona għal prezz ta' €5 u l-ilih kollu ser imur għal Puttinu. Il-maratona ser tibqa' għaddejja sa tard il-lejla fil-Marsa Sports Ground b'divertiment għal-familja kollha.